F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sena tajba minn ftit ta' sekondi oħra ser jibda prime time tal-lejla. Lejla ser nlaqgħakom ma' Melanie Erickson, kollezzjonista tal-arti u kuratriċi. Fil-fatt Melanie flimkien mal-iskultura Antoine Farrugia tmexxi il-Kamra ta' Fuq, spazju tal-arti fil-qalba tar-raħal tal-Imqabba. Il-Kamra ta' Fuq huwa spazju intrigant immens minn kull aspett, kemm mid-dera minn barra, il-ħinijiet tal-ftuħ, l-esibizzjonijiet li jinbidlu kontinwament. Melanie temmel l-livell tal-arti lokalment kiber u kiber pero temmen ukoll li ċertu parti mis-soċjetà, ċertu Maltin donnom jibżgħu morru jaraw esibizzjoni tal-arti. Nintaqgħu ma' Melanie minn ftit ieħor Prime Time jibdissa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Flexis Fortify. Għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Sena tajba u nilqakom għal prime time millum il-ħamis imma l-ħafna isu l-ġimgħa għax għada peress li festa pubblika ħajbdew il-weekend millum. Il-mistidna tiegħi tal-lejla tiftakar ċar il-mument meta tfal pittura ta' Caravaggio għanqlitilha l-passjoni għall-arti. Miegħi il-lejla l-kuratriċi tal-arti Melanie Erickson. Hello Melanie, kif int? Sena tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, ħanuħu posti biex nibdew il-konverzazzjoni, tradizzjoni ta' prime time nirreġistra l-mistednin kollha. Melanie, għandi bżonn ftit dettalji. Isem kun jom? Melanie Erickson. Melanie Erickson. Erickson veru kun jomok. Ivi. Mhux l-isem tal-arti, għax ħafna jħedbu li huwa l-isem tal-arti. Ivi, u tiġri li ħafna li saqsuni ma da minn fejn sibtu, ma huwa l-kunjom tar-raġel li issa sar il-kunjom tiegħek. Data ta' twelid? 22 January. 15 ilu mela. Celebrate. Trid is-sena wkoll. Jekk trid int, jekk le bit-22 ta' jannar nissodisfaw ruħna wkoll. 1981. 1981. Fejn inti wilda Mel? Il-Pjata. Pjata. Residenti. L-Imqabba. L-Imqabba. Professjoni. Kuratriċi tal-arti. Tal-esibizzjonijiet tal-arti. Kuratriċi tal-arti. Mel, tiftakar il-mument ċar meta kont għadek tfal u pittura ta' Caravaggio? Ekku, kont Saħritek. inqaleb encyclopedia x'dak iż-żmien ma kenniex tablets u kienet lavet first sight u minn dakinhar law jisni fis-sajt fuq l-arti. Però l-pittura vera qatt nixxilek tara mbagħad. Iva, dejt insab ġewwa Milan, ġo l-Biblioteka Ambrosiana u ftit snin ilu propju mort speċifikament f'dal-mużew biex nara din il-pittura. Mel, l-arti hija ħajtek, letteralment tgħix għall-arti. Ir-raġel qalli id-dar laqqas biss hemm spazju fejn toqgħod labra. Veru għandi unkompli nixtri l-paintings u qegħdin mal-art u ma nafx ħanamel imma għandi oħrajn għadhom mhux frejmjati ġol kxaxen imma huwa vizzju sabiħ, vizzju tajjeb imma. Vizzju sabiħ. Mel, qabel ma nitkellmu eżatt dwar il-Kamra ta' Fuq, fil-fatt inti flimkien mal-iskultur Antoine Farrugia tmexxu l-Kamra ta' Fuq, l-Imqabba spazju tal-arti. Qabel ma nitkellmu dwar l-ispazju tal-arti, ejja morru lura fi żmien. Fi żmien fejn il-Kamra ta' Fuq kienet għadha biss ħolma għalik. In-nies x'kienu jikkummentaw meta kont tgħidulhom jien nixtieq niftaħ dil-kamra, nixtieq nagħmel dal-ispazju. Meta l-ewwel darba li tkellimta propri kemm Antoine għax Antoine għandu dan il-ħanut tat-tej jiltaq ma' ħafna nies u kont nfittex xi żewġ tikmamar ġewwa l-Imqabba x'jiena dejjem xtaqt nagħmel xi ħaġa l-Imqabba. Ġifieri fejn forsi hekk ma jistennix li ħajsib spazju għall eżibizzjonijiet. U propju Antoine stess għalli inti miġnuna dik il-kelma li juża qudiem in-nies. Għalli hawnhekk x'ħad tagħmel l-Imqabba. Insomma mbagħad isu raqat fuq aħna ngħidu hekk. U għalli isma' għalli jien għandi kamra fuq. Għalli ilha ma tintuża naħseb fuq 30 sena u di fil-fatt kien hemm ġas bokka fis-saqaf u skala Pisa. Għalli x'taħseb u tlajt nara mal-iskala Pisa insomma qedlu miġnun inti għandek kamra bħal di mhux qed tuża. Mela jiena għax irid nagħmel l-arti, eżibizzjonijiet tal-arti. Mbagħad insomma qabad jirranġa u għamel taraġ fetaħ biċċa mis-saqaf, insomma huwa dak kif tinsab illum issa.
U insomma, bdejna dan il-partnership ta' din nagħmlu dawn l-eżibizzjonijiet. Li tiġi l-kamra ta' fuq b'mod personali nħoss li hija esperjenza minn ħafna aspetti differenti. Nibdew mill-ħinijiet tal-ftuħ, mhumiex il-ħinijiet tradizzjonali ta' spazju tal-arti. Eżatt, għax dan qiegħda fuq ħanut tat-te, u l-ħanut tat-te ovvjament daw jiftħu minn filgħodu kmieni, jagħmlu wkoll il-famuża ftira hemmhekk ukoll li ħafna nies jiġu jixtru waħda qabel ix-xogħol ukoll, allura jiftaħ kmieni u l-ispazju jkun miftuħ fuq ikun miftuħ ukoll. U għalkemm vera ħafna nies bdew jaraw stramba fil-bidu, ma ikonna ħafna nies pereżempju min ikun cycling filgħodu jgħaddi hotel jaqaf jara l-eżibizzjoni, min imur jiġġoggja speċjalment fil-weekends filgħodu kmieni u ikun hemm nies jiġifieri xorta filgħodu. Mel, il-kollezzjonijiet li jkollkom l-esebizzjonijiet jinbidlu regolarment. L-esebizzjoni li hemm bħalissa? Bħalissa għandna eżibizzjoni ta' ċeramika jisimha Selavi ta' Joseph Aġus u din tagħlaq proprju nhar il-ħadd li ġej. Hija kollezzjoni, huma installazzjonijiet ta' ċeramika li letteralment ġispirat minnu, ġispirat għal-jom il-ħajja ta' kuljum, Joseph. Ekku, fil-fatt għalhekk jisimha sibna dan it-titlu ta' Selavi, qed jieħu punti mill-ħajja differenti u kważi minn metafori joħroġ kważi letteralment jagħmilhom fi skulturi. Pereżempju, hemm waħda minnhom jisimha Relationships in a Nutshell fejn għamel figuri ma xejn għadin ġo natt, ġo xelta natt. Allura joħroġ ħafna f'dawn il-metafori jaqlibhom mod figurattiv tru l-arti tiegħu. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Melanie, x'inhi l-opinjoni tiegħek dwarna l-Maltin u l-arti? Naħseb hawn klikka ta' nies jew grupp ta' nies li dejjem tarhom fl-exhibitions u l-exhibition openings. U mbagħad naħseb hawn ħafna nies li jħossuhom intimidati li jmorru jaraw eżibizzjoni, speċjalment waqt opening night u jiltaqgħu mal-artist u hekk. U din nara anke minn ħafna ħbib tiegħi li nkun sejra exhibition jgħidulhom jew miegħi. Dulu jien x'ħanejt, ħadd ma ħajsaqsik xejn jew ħadd mu imma. Jien ma nafx hekk taqbilx miegħi, hawn minnu tal-impressjoni li biex tmur esebizzjoni tal-arti jrid ikollok ċertu għarfien dwar l-arti. Mentre fir-realtà l-esperjenza li tmur tal esebizzjoni tal-arti hija li tħares lejn l-arti u tħalliha tolqotok kif tolqot lilek b'mod differenti mbagħad. Eżatt, kważi jekk ma tkunx taf xejn fuq l-artist, ħadd esperjenza b'mod li ħadd ara affarijiet li mhumiex ovvji jew ħadd tħossu ma xi ħadd qallek tinterpreta hekk, imma ħadd tieħu aktar dak li vera tħoss inti mill-arti. Mellin il-kamra ta' fuq meta ftaħtu? Issa naħseb qegħdin fl-20 eżibizzjoni back to back. Kien hemm waqf ovvjament fil-waqt il-Covid u mbagħad komplejna dejjem eżibizzjoni dar ma dar biex niftehmu. Waħda mill-esebizzjonijiet li l-aktar ġibdet attenzjoni letteralment bdiet l-imqabba fil-kamra ta' fuq u issa eventwalment ħatmur Pariġi. Iva. Installazzjoni ħanejdulek ta' Catel Delija li jisimha The Last Breath. Din hija installazzjoni fejn użat il-medium tal-fotografija u kellna l-kamra ta' fuq kienet trasformata kompletament tal-aqnija kompletament fidlam u bluzu bista UV lights u ħolqot it-tema kienet jisu omaġ għal dawn l-immigranti li imutu waqt it-traġitt tagħhom bejn il-nord tal-Afrika meta jippruvaw jaqsmu lejn l-Ewropa. U krejat għalkemm min ħajjara l-eżibizzjoni, ħajjara xi ħaġa verament sabiħa bid-dwal, però meta jifhem xem il-metafora warajha, pratikament da turi ċimiterju fil-qiegħ tal-Mediterran. Letteralment minn ġie ħareġ emozjonat. Ijwa, anke jien stess li rajta tintrema u naħdmu fuqha minn xar eżem bħala niddiskutu u kull xi nitla kuljum dejt ninżel minn hemmhekk ix-xukjata. Kienet naħseb waħda mill-aktar installations b'saħħithom li qatt rajt in ġenerali ġifieri. U issa propju ġiet magħżula f'Marzu li ġej ħad tkun f'dan il-festival importanti tal-fotografija f'Pariġi jismu Circulations u ħad tkun waħda mill-ftit artisti li ħajjipparteċipaw f'dan
il-festival. Melanie, il-ħolma tiegħek u x-xewqa tiegħek hija li l-ġenerazzjoni l-ġdida nesponuhom iktar għall-arti. Iva, jien fil-fatt nibda l-eżempju għax inħu t-tifla tiegħi li għandha 5 snin kull exhibition possibbli noħodha u diġà saret tanka tara f'ċertu artisti minn huma mill-artworks biss u anke bdiet il-kollezzjoni tagħha issa wkoll. U kienet xi ħaġa li ridet minn jedda ġifieri, qalt li Mami, I want to start collecting so I can show people like you, like you do. Għax fil-realtà l-arti tagħmlilna l-ħajja vera interessanti. Ekku, jiena nemmen li mingħajr l-arti jiena almenu ma tantx hemm affarijiet. Melanie, proset ta' dan il-proġett tiegħek kif ukoll tal-kuraġġ li jurejt sabiex twassal l-arti vera b'mod differenti u minn post li normalment forsi ma nassoċjawx biex inti tmur hemmhekk tara l-arti, però l-fatt li qegħdin l-imqabba tagħmel l-esperjenza iktar unika u tinstigak iktar b'mod personali naħseb jien biex tkun tista' tmur hemmhekk. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament biex talli ġejt tiltaqa' magħna lejla fil-fatt grazzi għal Baroness għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' prodotti Baroness biex dejjem tkun tista' tgawdi tomit tajbin, però binqas xaħmit kif ukoll grazzi għal jogiti għalik ukoll għandna tomit naturali għalik ukoll għandna tgħid naturali grazzi għal jogiti. Fl-aħħar iżda mhux l-inqas grazzi għal nemnem għalik għandna wkoll xemma li kull darba li tixela żgur ser tiftakar fina għax ħatimla d-dar vera briħat fuq. Grazzi ħafna Melanie u s-sera tat-tajba. Grazzi inti. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ħeġġixkom teqgħu hemmhekk ħammorru l-waqfa żejra ta' riklami kif niġu lura ħajkompli prime time. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. If it's cheese, it's Fior di Vita. Saving never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Total Tools, super on quality, super on price. Total Tool Chest b'97 biċċa għodda għal prezz ta' €270. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Sabiħ li turi lil dawk viċin tiegħek li tħobbhom. Nemnem. Xema artiġjanali magħmula bl-imħabba. St. Thomas Hospital is the newest and one of the most advanced hospitals in Malta. Equipped with cutting-edge technology and state-of-the-art equipment. Our 3 operating theatres, radiology department, inpatient and outpatient services are here to take care of you. This is St. Thomas Hospital. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time minna ftit ieħor sejrin ninaqdu mat-tabiba ta' Prime Time Dr. Kristin Buħaġar, però qabel għandi bżonn l-attenzjoni tal-koppji kollha li jsegwu Prime Time għax għandna kompetizzjoni għal jum San Valentino immirata għal koppji. Din il-kompetizzjoni hija miġjuba lilna grazzi għal Nemnem Candles. Biex tipparteċipaw faċli ħafna tridu tibatuli ritrattakom bħala koppja u tgħidulna għalfejn intom għandkom tkunu rebbieħa flimkien ma' Nemnem. U dak ir-ritrattu l-istorja li ser tibatulna jħajġibilkom ir-ris u jekk tkunu intom ir-rebbieħa ħadgawdu fit-tulax fil-fatt ir-rigali li ħaterbħu minant Nemnem Candles żgur li ser jirnexxilkom tgawduhom u tieħdu gost bihom għat-tul ta' żmien għax ovvjament ħateqgħu tużawhom ta' kull filgħaxija jew nkella dak il-ħin romantiku li tixtiequ tikkreaw intom. Grazzi għal Nemnem qed nistenna ir-ritratti. Issa wasal il-ħin biex nagħmlu kollegament mat-tabiba ta' Prime Time, Dr. Kristin Buħaġar. Nilqawkom miegħi Dr. Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum se nitkellmu fuq kundizzjoni kemm xejn komuni, kundizzjoni tal-vini, it-trombożi. Bl-Ingliż tissejjaħ deep vein thrombosis. Din il-kundizzjoni taffettwa ħafna drabi is-saqajn, imma mhux biss, tista' taffettwa kull parti tal-ġisem. X'inhi trombożi? Meta nkunu b'saħħitna, id-demm jiċċirkola fil-vini u fl-arterji bla waqfin. Il-qalb hija l-pompa li tmexxi dan id-demm il-ħin kollu. F'ċerta ċirkostanzi u f'ċerta mart jiffurmaw bħala oqidi ta' demm f'ċerta parti tal-ġisem u dawk jiffurmaw it-trombożi. L-iktar komuni hi li jiffurmaw fis-saqajn u ftit iktar il fuq
fl-erja tal-pelvis. Fis-saqajn għandna żewġ sistemi ta' vini. Is-sistema tal-vini l-fondi, dawn il-vini jkunu wisajn, u sistema oħra ta' vini superfiċjali. Dawn il-vini jkunu rqaq. Deep vein thrombosis bħalma l-isem jispjega jaffettwa is-sistema tal-vini l-fondi. Ġeneralment, trombożi taffettwa siq waħda biss imma mhux dejjem. F'ċerta ċirkostanzi jista' jkun hemm trombożi fiż-żewġ saqajn. Is-sintomi jiżviluppaw bil-mod fuq medda ta' ġranet jew sigħat u s-soltu jinkludu uġigħ, ħmura, nefħa fis-sieq u l-ġilda minn barra tkun sħuna. L-uġigħ jista' jkun tant qawwi li jista' jkun iwaqfek milli timxi. Il-kulur tal-ġilda wkoll jista' jinbidel. Il-ġilda tibda tidher qisha mbenġla. Jista' jagħti l-każ li ma jkun hemm xejn minn daw is-sintomi u bekk id-dijanjosi issir iktar diffiċli. L-iżjed konsekwenza serja ta' trombożi fis-saqajn hi li trombożi tispara l fuq u teħel fil-pulmun. Tispara l-fuq għax timxi mal-bqija tad-demm. Tifforma oqda fil-pulmun u din tissejjaħ pulmonary embolism. Kif tkun taf li għandek pulmonary embolism, tibda taqta' nifsek, uġigħ f'sidrek u jista' jkun ukoll li tibda tisol bid-demm. Pulmonary embolism tista' anki twassal għal mewt f'daqqa. Jiġifieri trombożi fis-saqajn tista' tkun serja ħafna u tirrikjedi trattament immedjat. Ċirkostanzi li jistgħu iżidu r-riskju ta' trombożi huma tipjib, infezzjonijiet, kanċer attiv, titjiriet fl-ajruplan għal żmien twil, jiġifieri titjira fit-tul, obeżità u storja personali jew tal-familja ta' trombożi u nuqqas ta' eżerċizzju fiżiku. Il-pill jew il-kontraċettiv jista' wkoll iżid ir-riskju ta' trombożi. It-tqala u żmien ta' wara tqala ukoll jista' jżid ir-riskju ta' trombożi. Kif issir id-dijanjosi u kif it-tabib isir jaf li għandek trombożi jew DVT. L-iktar importanti hi l-istorja li l-pazjent jagħtih. Jiġifieri inti jekk tkun iktar preċiż u tagħti iktar dettalji, iktar hemm ċans li t-tabib jasal għal dijanjosi malajr. Importanti ħafna wkoll hi l-eżaminazzjoni li jagħmel it-tabib. F'dan il-każ jeżamina s-saqajn. Testijiet tad-demm ukoll jistgħu jgħinu biex jasal għad-dijanjosi, imma dak it-test li jaqbad immedjatament il-trombożi huwa ultrasound Doppler. Dan huwa tip ta' ultrasound li jkun qed jara d-demm kif inhu miexi u jekk hemm xi staġnar tad-demm. Dejjem tkellem mat-tabib tiegħek fuq problemi ta' saħħtek u toqgħodx tistenna. Grazzi lil Dr. Kristin Buħaġar ta' dik l-informazzjoni, ngħid ukoll lilkom grazzi tal kontu miegħi llejla. Ħaniltaqgħu għada Avolja San Pawl, xorta waħda ħankunu qegħdin hawnhekk aħna biex iwaslulkom kontra 30 sekonda l-logħba tagħna li tista' trebbaħkom il-flus bil-jackpot kif ukoll se waslulkom mistiedna oħra, ħawaslulkom mistiedna li ħattina informazzjoni dwar mixja interessanti li ser tiġri mhux dan il-weekend imma l-weekend ta' wara, allura għandkom ċans biex tippjanaw u tingħaqdu magħha fil-fattada ser ikolli miegħi lil Wendy li se tina informazzjoni dwar mixja interessanti li ser tittellek mhux se żball fit-12 ta' frar. Dan kollu għada fit-8 sa dan it-tant nixtieqkom il-lejli tajjeb, grazzi tal-li kontu miegħi u ngħid grazzi lil Żara li ħadoħsib jipprovdu l-ħwejjeġ. Saħħa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Flexis Fortify, għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.